Fuq inizjattiva ta' Property Malta tnieda reġistru tal-prezzijiet tal-proprjetà bilan li joffri stampa aktar ċara, fatwali u verifikata ta' x'qed jiġri fis-suq tal-proprjetà f'Malta u f'Għawdex, b'mod partikolari għal dawk li qed ifittxu li jixtru proprjetà għall-ewwel darba. Ir-reġistru tal-prezzijiet tal-proprjetà huwa bbażat fuq kuntratti reali rreġistrati u jkopri informazzjoni li tmur lura sa mill-2018. Il-pjattaformi hija mibnija minn PwC Malta u tipprovdi għodod analitiċi avvanzati, dashboards interattivi u mapep ġeospazjali li jippermettu valutazzjonijiet aktar preċiżi u deċiżjonijiet ibbażati fuq l-evidenza kemm il-professjonisti kif ukoll miċ-ċittadini. Iċ-Chairman ta' Property Malta, Sandro Ketkuti, spjega li dan il-proġett ilu għaddej sentejn u twilet minn ħtieġa reali fis-suq. Qal li ħafna drabi n-nies jitfixklu meta jiġu biex jevalwaw proprjetà, speċjalment meta l-prezzijiet ikunu biss dawk reklamati. U spjega li għalissa jirreġistru affukat fuq proprjetà residenzjali u garaxxijiet domestiċi bil-ħsieb li jkompli espandi fil-futur. Dan huwa mument għalina storiku għaliex nidejna pjattaforma diġitali ta' fejn il-pubbliku ħajkollu aċċess għal prezzijiet tal-proprjetà kontrattwali mhux riklamati bħalma kellna s'issa u se jkun aċċessibbli mill-banek, mill-estate agencies, mill-nies professjonali li se jkunu qegħdin javalwaw il-proprjetà huwa ffukat fuq residential. Il-Ministru għall-Ġustizzja u Riforma fis-settur tal-kostruzzjoni Jonathan Attard qal li dan ir-reġistru jimmarka pass importanti lejn suq tal-proprjetà aktar trasparenti u bbażat fuq il-fatti. Saħaq li suq tal-proprjetà mhuwiex biss realtà ekonomika iżda wkoll soċjali għaliex wara kull ċifra hemm koppja, individwu jew familja li qed jixtru l-proprjetà tagħhom. Żied li għall-ewwel darba wkoll il-banek se jkollhom aċċess għall-istess informazzjoni verifikata u bekk jitnaqqas l-iżbilanċ fl-informazzjoni. Kull min irid jaċċessa reġistru tal-prezzijiet tal-proprjetà għandu jagħmel kuntatt ma' Property Malta, filwaqt li ċittadini, speċjalment first-time buyers, jistgħu jitolbu din l-informazzjoni mingħajr ħlas permezz tal-assistenza tal-istess fondazzjoni.